L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Carmelo Abela intlaqa mill-Awditur Ġenerali Charles Degwara fl-ewwel żjara tiegħu fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO. Hawnhekk hu ġie ppreżentat ukoll bir-rapport annwali u l-istqarrijiet finanzjarji għas-sena 2025 ta' din l-entità kostituzzjonali. Fl-istess okkażjoni saret ukoll preżentazzjoni dwar il-ħidma tal-uffiċċju, b'enfasi fuq ir-rwol tiegħu li jipprovdi assigurazzjoni lill-Parlament u liċ-ċittadini li l-fondi pubbliċi jintużaw b'mod effiċjenti favur il-governanza tajba fis-settur pubbliku. Min-naħa tiegħu, l-Speaker qal li din il-ħidma tirrifletti l-importanza li trasparenza, ir-responsabilità u l-amministrazzjoni tajba tal-fondi pubbliċi jibqgħu pedament essenzjali tal-fiduċja pubblika. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għandu responsabilità kbira biex jagħmel skrutinju tan-nefqa pubblika. U allura qed jgħin lill-Parlament Malti biex anki l-Parlament jagħmel dak l-iskrutinju meħtieġ biex dejjem wieħed itejjeb in-nefqa pubblika, dejjem inkunu aktar accountable lejn iċ-ċittadini, speċjalment dawk li jħallsu t-taxxi, u li dejjem intejbu anke l-governanza tajba dwar kif isir it-tħaddim tal-fondi pubbliċi. Dwar ir-rapport annwali l-Awditur Ġenerali ddeskriva l-2025 bħala sena memorabbli għall-NAO. Fih hemm x'għamilna, x'audits wettaqna, imma mhux biżejjed. Ħdimna anke fuq il-qasam internazzjonali, fosthom għamilna żewġ konferenzi kbar fi 2025, waħda fuq l-ambjent, u t-tieni konferenza f'Novembru irnexxinna nġibu l-Awdituri Ġenerali ta' Ewropa f'dini konferenza prestiġjuża f'Malta. Ħdimna ħafna xi minn daqqiet ngħid imma dak huwa isbuħija tal-poplu Malti aħna pajjiż żgħir imma l-ħidma tagħna u s-suċċessi li jkollna jisbqu iċ-ċokon tagħna. Ma' dan, l-istqarrijiet finanzjarji awditjati provdew rendikont tal-pożizzjoni finanzjarja tal-NAO fl-aħħar sena